Ma nista' nonqos b'xejn. Veru li xejn ma jsir f'daqqa, imma nippretendi li wara 3 xhur dieta għandi nonqos sew. Naqqas sew mill-ikel u biex nagħmel dan spiċċajt li ma mmur imkien għaliex jekk toħroġ hawn Malta idrawwaji illi tmur tiekol. Issa ġa preparata u għandi xi okkażjonijiet ta' parties u lanqas min sejra. Sintendi biex ma nikolx, imma xorta qiegħda nħoss illi qiegħda nagħżaq fl-ilma, kif ngħidu bil-Malti. Jien kont niżen 85 kilo u nqas biss 5 kilos fi 3 xhur. Kont qiegħda nfittex fuq l-internet u kien hemm min illi dan niżilhom f'10 tiem biss. Veru dan? Jiena għandi 38 sena, mhux kbira, għaliex dik ukoll taffettwa jgħidu. Illum iddeċidejt illi nibgħat lilek Karl u mhux inċempel għax nistħi biex forsi Mattejos jagħtini parir. Smajtu u rajtu kemm il-darba illi jgħid illi biex tonqos trid tagħmel l-eżerċizzju. Iżda jien naf min għamel dita biss u xorta naqas. Forsi jien waħda minn dawk illi rrid nirrassenja ruħi u naċċetta illi jiena ħoxna u inutli nagħmel dieti għaliex kif inkun ħanibqa'. Grazzi illi smajtuni. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett, live waqt il-programm FLiving Show, Mattejos Grasso. Maħna l-ħabib tagħna Mattejos. Come sta? Tutto bene? Sì. Badilix bit-Taljan għax ma nafx xejn. Għax teleta tagħkom ma tagħmux bit-Taljan. Tallimtu l-xaruka sa' 3 snin mela. Jien teleta tiegħi ħana fuq sew it-Taljan għax konna nsegwu l-cartoons bit-Taljan. Tina nifhmu ma bdeġ biex nitkellem, noqgħod attent speċjalment daw it-tu LA u hekk. Skanta wol diris għamilna perjod. Ftakar li nitkellmu bit-Taljan ma konniex nitalmuh. Għaliex insegwu fuq it-televiżjoni. Mela, ħanibda mill-aħħar dak li smajna. Għaliex kultant tinkwetani din il-frażi u ħanerġa' nirrepetija. Forsi jien waħda minn dawk illi rrid nirrassenja ruħi, woldi hawnhekk ġaqtajna qalbna u naċċetta li jiena ħoxna u inutli nagħmel dieti għax fejn inkun se nibqa' u le. Ara, l-istorja tas-Sinjura qabel xejn nifhimha ħafna u nismagħha ħafna Karli, hija storja tipika. Tajjeb, u xi ħaġa li tinkwetani u mill-ewwel ħanistaqsijilha hija minn kliemek inti donnok għażilt li ma tagħmilx exercise u jekk le, jekk inti għażilt li ma tagħmlux l-exercise għalfejn. Għax dan, anka professuri jgħidulek, kien hawnhekk Mr. Bernard. Kważi bdejna s-suġġett fuq, Illi ġieli smajtu jitkellem ukoll, illi mhux hu per se, però anka professuri bħalu, speċjalisti bħalu, jgħidulek il-pillola, tajjeb, anzi skużani, kieku l-exercise kien pillola, kienet tiswa il-miljuni. Għax m'hawnx mediċina illi ħaddik il-benefiċċji kollha li ħajatik l-exercise. Bħal xiex, ħanibdew nsemmu ftit u dak li jkun forsi jista' jgħid isma' le hemm dik il-mediċina, jew hemm l-oħra, però kollha f'daqqa diffiċli. Mela, ħatolilek is-self-esteem għax inti ħadħossok aħjar miegħek innifsek mill-ewwel. Biż-żmien ħadda tara x-xaħam jonqos. Mela pereżempju ż-żaq nieżla, il-patata nieżla, l-idej qed jiffurmaw, il-ħibs qed jiffurmaw, il-ħwejjeġ qed jiġu aħjar. Qed titla' taraġġ u flok ma taqta' nifsek tgħid kemm qed nieħu gost illi ġismi qed jirrispondi vera tajjeb kemm qed inħossni aħjar. Illi inti torqod aħjar bil-lejl mela ħadqum aħjar filgħodu. Illi għandek problema illi flok ma anke moħħok jibqa' jitqal magħha meta inti għamilt l-exercise normalment jibdew jiġuk l-idejat ta' kif ħassolvi dik l-istess diffikultà. Insemmu wkoll illi ħadd naqqas pereżempju il-pressjoni, ir-riskju tal-mart tal-qalb, id-diabete, il-kolesterol. Anka riskju ta' ċertu kanser. Issa, qed insemmi ftit, għax ħafna hemm iktar Karl. Għajd li ma pillola, ħadtik dak kollu mingħajr side effects. X'jista' jkunu ħalli nkunu ċari side effects tal-exercise, xi qtuħ tal-laħam. Kultant forsi tilwi x'imkien lemmulaw. Naturalment, kif dejjem nitkellmu Karl, anka qabel ma tibda l-exercise però, kemm hu tajjeb tieħu parir ta' fiżjoterapista biex jekk inti diġà għandek xi injuries jgħidlek il-fiżjoterapista isma'. Dik tagħmilix. Sinjura, eżatt, inti. Ekku. Għamelek, minflok hekk.
issa, jekk din is-sinjura m'għandix raġuni validissima. U ħankunu ċari, Karl, kif ġiet tkellimna kemm il-darba. Rari ħafna huma dawk il-kundizzjonijiet li minħabba fihom ma tista' tagħmel l-ebda exercise. Imma jekk dik is-sinjura hija waħda minn dawk il-vera ftit li assolutament ma tista' tagħmel l-ebda exercise hemmhekk all right. Hemmhekk ejja nitkellmu fuq x'nista' nagħmel jiena biex bl-ikel biss nagħmel progress. Però jekk m'għandekx tal-fejn tasal f'dak il-qiegħ jekk jogħġbok inkorpora l-exercise għax l-istess exercise Karl. Mhux biss ħajatik il-benefiċċju li tista' tikol iktar, għax għandek bżonnu dak l-ikel bħala enerġija, però wkoll ħajjajnek biex inti taħraq minn dak illi għandek diġà mingħajr ma toqgħod tillimita ħafna kemm tiekol. Hawnhekk xi ħaġa illi wkoll ta' min jikkonsidra sew dan li kitbit li din is-sinjura illi qiegħed qudiemi naqqas sew mill-ikel u biex nagħmel dan spiċċajt ma mmur imkien għaliex jekk toħroġ hawn Malta idrawwa illi tmur tiekol veru. Aħna hawn Malta sirna wis ngħixu fil-luss u ħafna nies meta joħorġu jekk ma jieħdux xi lunch jew xi dinner jispiċċaw biex jieħdu l-kafè u xi toast jew xi rep, xi biċċa ħelu tajba vol dir dik qiegħda daħlet fil-kultura tagħna donna ħammutu bil-ġuħ għaliex jgħidu li xkola vojta ma tjaqafx. Però dinha laqqaset toħroġ, wasef dell-estremità biex ma tikolx. Miskina din is-sinjura tagħmel ħilieta kollha biex tonqos. Li ħanamel Karla x'kifet lek naf li hawn ħafna stejjer simili tagħha, ħanħobb nistaqsi ħafna mistoqsijiet f'każijiet bħal dawn jien Karl. U l-mistoqsija għal dan l-istatement huwa dan. Sinjura jew sinjur li qed tarana. Timmaġinak illi da li deċidejt li tagħmel li tajt minix ħanoħroġ illi jiena nibqa' nagħmlu ħajti kollha? Jekk ir-risposta tiegħek li qed tismani u tarana tajt le ma jistax ikun li jiena nibqa' d-dar ikkakmata. Ma di tagħmelix. Ma di tagħmelix għax di mhux ħataħdem. Illi anke jekk ħatajnek titlef 5 kilos f'għaxar ġimgħat illum ma hux bħalek, dak biżmien fi ftit żmien qasir. Mhux doppju. Mhux doppju għaliex Karl kemm qed tagħmel punt tajjeb. Għax normalment meta ħansibuna waħedna. Weak. Immaġinati anke mis-soċjetà fis-sens ngħidu jiena laqqas għad niltaqa' mal-ħbib tiegħi mal-familjari tiegħi, dak ħajqabdek ċertu dwejjaq, ċertu stress u tipikament insibu l-kumdita nerġgħu fl-ikel. U ma tgħid tara naqra kieku ħriġt kont nikol inqas mill-parti li għamilt id-dar niżvoga fli għandi fil-kaborz u fil-friġġ. Jew min ngħidilek jiena bqajt id-dar, ikkontrollajt kont kapaċi. Okej, imma huwa tajjeb għal moħħok dak li qed tagħmel mhux aħjar. Tista' tikkontrolla darbtej ġimgħatej. Ejja nkunu onesti. Ngħid oħra, mhux aħjar Karl illi jiena pereżempju inkun iffukata fuq li għandi nikol u kemm għandi nikol matul il-ġimgħa. Għax imbagħad naf li meta ħirġa tal-familja il-ħadd jew għandi dak it-tieġ is-sibt, jiena nista' nagħlaq għajn waħda. Ma din mentalità rridu mutu bil-ġuħ biex inti tonqos naħseb hija żbaljata. Aħna inna waslu ħafna messaġġi ta' minn hawnhekk u għal bosta snin. Voldirini li għaddej bdew it-tip ta' programmi għal ħafna snin fuq minn 20 sena u niftakar illi konna nippruvaw waslu dawn il-messaġġi ma' mistiedna u personalitajiet illi llum huma stabbiliti u għandhom ċertu età u l-istess kien jgħidu isma' biex tagħmel biex inti tgħix ħajja tajba biex tnaqqas mill-piż m'għandekx tmut bil-ġuħ għax aħna ġejna f'din id-dinja biex nieklu, biex nixorbu, biex niddivertu, però hemm bżonn li naħdmu biex insibu l-bilanċ. U dik hija li hija xi ħaġa li kultant diffiċli biex insibuha. Għandna l-ewwel telefonata, baxxu l-volum tat-televiżjoni u nkomplu għaddejjin tax. Sinjura, su kull vers għandek xi tiddiskuti. Hello? Insellimlek. Mr. Grasso? Iva jisimak. Mr. Bonaci dak kien. L-ewwel nette proset u proset tassew. It-tieni ma toqgħodlux Mr. Grasso ta'. Christo slim Madonna Kennarija. Immud biħri dak. Mr. Grasso, Mr. Saħaġo. Insomma, sħanajdlek jien fuq tiegħi. Jieni li nipprova iktar minn 6 xhur. Jiena I am old patient, 84 biex kun taf. Ġifieri ma nistax kulħadd jagħmel li għamel l-eżerċizzju. Imma eżerċizzju jien ma niflaħx nagħmel waħda. Dieta irridu ċejta b'kollox. Xejn qed niekol kważi ħlifħa xi laħam nieħu. Insomma qrabali minn li nieħdu. Però taf x'għandi u noqgħod attenta ħafna u nixrob ħafna ilma imma il-pejs żied 6 kilos u baqa' 6 kilos żejjed. Ma nistax
innaqqashom. Issa, jiena però nixtieq ngħidlek, meta nkun mistiedna parti, niekol ta' li jġibu li nieklu. Ma, u da mhux darba f'kull mitqamar, kif ħanamel jien biex nonqos. Għalissa ġejja saħti, għax inkont ma niflaqx sewwa. Ġejja saħti mhux ħażin. Nispera li nibda nagħmel ftit eżerċizzju. Mixi naqra feroċi, mhux kwiet. Għax bil-mixi kwiet ma tagħmel xejn. X'nista' parirtini inti biex nagħmel dan. Għandek ħafna ħwejjeġ ma nilbishomx. Għandek bżonn tilbishom. Sinjura, nawgurawlek taw, grazzi ħafna li ħanati naqra classwork. Grazzi. ħanati naqra classwork lil Wilfred jekk ma jimpurtax. Grazzi. Jekk qed jismani Wilfred naf li dejjem jismani, ħanitolbu jfittex daqsxejn. Sitting exercises. U daw, Karl, ntix kombinazzjoni, kemm mhux xarp. Ħallik minn kombinazzjoni, aħna nimxu. Mela prosit. 8 feet. Għax għamil mġet jarana, għet nara xinu ġejjed, dwar screen, prosit. Prosit. Daw li għet jurina Wilfred, u grazzi Wilfred, id-direttur, u ma exercises illi jekk persuna anka ma tistax timxi, imma tista tħaddem naqra idea, per eżempju, hemm diversi exercises li anka nistgħu nagħmlu minn bil-qiegħda. Tajjeb, u fizjoterapista bħas-soltu jista' jigwidana anka aħjar. X'qed nippruvaw ngħidu Karl hawnhekk illi kważi kif tkellimna diġà ftit tal-ħin ilu. Tantu marar il-kundizzjonijiet li minħabba fihom tista' tagħmel Tanke minn qiegħed fis-sodda jista' jagħmel xi tip ta' eżerċizzju. Eżatt. Is-sinjora semmit il-mixi, illi tant huwa tajjeb għaċ-ċirkulazzjoni biex tirrilassa mentalment. Però kif ġieli tkellimna jekk inti ma tkunx ta' ċertu kobor, tajjeb, il-mixi waħdu jista' ma jkunx biżżejjed, normalment ma jkunx biżżejjed biex naqqas mix-xaħam iżżejjed. Għaliex għax mhuwiex ta' ċertu diffikultà b'tali mod li ġismek qed jaħraq ħafna xaħam, ħafna enerġija, allura normalment ma tantx ħanaraw progress. Issa, fuq dik is-sinjura, fuq dal-każ li semmit is-sinjura anke semmietu fl-istorja, Karl, inqas ma niklu. Iktar qed naqtaw qisna sieq barra, fl-ima sens. Mela, ejja ngħidu illi pereżempju, ħanġib eżempju jiena bil-power station, issa l-power station ma nafx kif taħdem, imma hija l-magna, tajjeb ħan ikkumpara mal-magna ġisimna. Bil-gass. Bil-gass illum il-ġurnata. Anyway, u ejja ngħidu ħan ivvintax vera ignorant dawn l-affarijiet jiena Karl. Illi biex di l-power station taħdem, ikollha bżonn ħan ivvinta 10 ċilindri tal-gass. Ħan ivvinta u fjali għandha bżonn minn jafx għandha bżonn. Anyway, mela di l-power station għandha bżonn 10 ċilindri tal-gass. Issa. U dik bħalissa dil-power station qed tixel il-pajjiż kollu. Issa, jasal żmien illi pereżempju ngħidu isma' minħabba li hawn problema, ħanivvinta, nistgħu biss nixelu fil-għaxija l-isptar u l-airport. Il-bqija tal-pajjiż jista' jintefa' għax għandna problema pereżempju ta' nuqqas ta' gass. Ħanivvinta hekk. Tajjeb. Ġismek, Karl, jaħdem eżatt l-istess. Jekk inti fil-li qed ittieħħal mod tal-kelma 2000 kalorija, ma daw ħan ikkumparahom mal-10 ċilindri tal-gass. Fil-li ħatajlu ħoj, 2 ċilindri nistantik, mela ħantuh ngħidu aħna 200 kalorija, xi biċċa laħam wara nofsinhar, xi tuffiħa fil-għaxija u daqshekk. Ġismek tantu bravu, illi ħajamel kif għamel il-gvern u jgħid ħoj, jiena ħanixel l-airport u ħanixel l-isptar. L-oħraj ħanit fihom. Ġisimna x'jagħmel? Jixel pereżempju l-qalb u jixel il-funzjonijiet biex nibqgħu ħajjin. Il-funzjonijiet l-oħra, illi fost l-oħrajn ħajjejnuna biex aħna naħarqu x-xaħam, ħajjit fihom. Mela inti minn dik li qed tagħmel kapulafur, għax qed ittieħ ftit ikel. U tagħmel sens. Għax inkellek ħajħallihom mixawlin, ħajmut. Ħatmut. Dik il-kelma. Mela inti inqas m'għandek ikel, aktar ġismek ħajjiġġieled ġlieda kontrik biex iżommok ħaj. Allora x'jagħmel? Xaħam żejjed mhux se jħallik taħraq. Għax għandu bżonnu, għax jinkwieta, għax jgħidlek jekk daħ naħraq dal-isper li għandi jien. Jinsa nagħmel. Ta' kif ħansalva. Mela dik l-ewwel qabel kollox. Iva, fil-bidu, jekk minn dawk l-2000 kalorija niżlu għal 200, ħataqbad titlef salt. Sa ma jinduna ġismek x'inti tagħmel. Għax malli jinduna, oj, daj ħanibqgħu sejrin hekk aħna trabil kbir ħajkollna. Mela tella l-handbrake. Tħallix taħraq iktar xaħam, tħallix titlef iktar pis. Min naħa l-oħra.
Jekk inti ngħidu aħna pereżempju l-gvern irid jagħmel upgrade, jgħid isma' aħna apparti li qed nixelu l-pajjiż kollu, nixtiequ illi pereżempju nħadmu x'imkien ieħor, ma nafx, allura ħajkun bżonn 12 ċilindru gass. Mela fil-każ tagħna bħala bnedmin żidna l-ikel, imma żidna l-ikel għax ħanamlu l-exercise, dak investiment, Karl. Illi jiena pereżempju żidt l-ikel bi 300 kalorija oħra, mela pereżempju qed nikol aktar laħam, għax il-nutritionist qalt li la qed nagħmel dak l-exercise għandi bżonn nikol iktar. U allura inti għax imbagħad qed tagħmel l-exercise li huwa investiment, ħajatik ċertu riżultati illi laqqas ħaġġibhom jekk inti tagħmel id-dieta biss. Għaliex? Għax bl-exercise ħadd ifforma, ħadd tidher isbaħ, ħadd tħossok isbaħ, tajjeb għax dik it-tajba kif tħossok miegħek innifsek. Il-ħwejjeġ ħajqogħdulek isbaħ, ħadd tlattarax biktar kumdita, ħajkollok inqas u ġieħlem mulaw, ħatorqod aħjar, ħatqum aħjar u r-rota tibqa' ddur. Ok, sinjuri, hawnhekk ħanurkom ritratt tal-benefiċċju ta' dawk illi forsi qegħdin iseguna u forsi għandhom xi tip ta' problema biex jagħmlu ċertu eżerċizzi bil-qiegħda wkoll tista' tagħmel il-movement tiegħek ta' fitxu lajnuna għaliex faċilment tistgħu tagħmlu dawn it-tip ta' eżerċizzi jekk ikolkom siġġu ara daqsxejn bil-mod il-mod ma tkomx għaġla anke wkoll għandkom ċertu età jew inkella għandkom xi tip ta' kundizzjoni tiddejqu xejn billi tfittxu u tkellmu għal lajnuna. U importanti ħafna ħbib tiegħi illi ssibu min jista' jagħtikom parir professjonali. Telefonata oħra. Hello. Hello. Hello, Carl. Jien ġajt King. Hi, DCFB. Matthew. Kif Mishtiq. Naddik il-senjura nkwetatni naqra li ma tkolx u ma t-stoħroġ. Jena, nejdila, jena bniedem li ma t nagħmel exercise nħabba f'dari. Bis kif ġasem ma Karl fuq is-sodda nistaw namlu exercise. Meċċu tista' tqum bil-wief għadrit. Tista'? bil-wief. Bil-wief għadrit. Meċċu. Bil-wief għadrit. Issa qed iddoq l-numal dritti, dek dritti. Edek dritti, le dritti idejk. Le mhix hekk. Issa qed iddoq hekk proset. Talla jdejk il-fuq issa bil-mod. Karlu u Meċċu, tallaħħom il-fuq. Il-fuq. Tallaħħom il-fuq, tallaħħom il-fuq. Dasek nasal. Il-fuq ekkaħe proset kaz. Iktar. Iktar, futarati. Iktar Meċċu, iktar. Jekk tagħmel dak l-exercise dik is-sinjura fuq is-sodda u tniżżar għal 10 darbiet u tiftaħ saqajja u talaqhom, qed tagħmel l-ikbar exercise li qed tmexxi l-idej jiżżaq u s-saqaj u mingħajr ma qed tagħmel ħafna stress għall-irkoppa u għax inti tkun mintut fuq is-sodda. U kif qal Matthew, sinjura, mhux li tiekol imma x'inti qed tiekol jiena qbad waħda minn ta' Matthew għamilt xi simha li nikol pereżempju kunna ta' tnejn tiġix pereżempju imma mbagħad l-għada nieħu soppa u s-soppa tkun tajba wkoll li tajba għalija pereżempju u mbagħad l-erba' nieħu ħut. Il-ħamis nerġa' nieħu soppa. Ħalli jien dejjem il-ġisem inti jiekol innaddaf u dejjem qed intikxaq filgħodu nieħu breakfast, nieħu bajda u nieħu biċċaħobs waħda biss, m'għandix għalfejn. U nagħmel dak l-exercise. Ejsu kull nofsija. Ejsu kull nofsija nagħmel dak l-exercise kart. Jiena nixtieq nerġa' ngħidlek grazzi għax nieħu gost li tintervjeni onestament u perswas li qed tkun ta' għajnuna għal ħafna biżbiż bil-kuraġġ li tagħti lill-oħrajn illa li nafu aħna l-koll li inti persuna li għandek diversi diffikultajiet ta' saħħa, però xorta waħda tipprova illi tagħmel minn kollox biex il-ħajja tiegħek b'xi mod jew ieħor tibqa' għaddejja b'mod regolari. Sinjuri, ħammorru għal reklam xkejken. Tajjeb, nerġgħu niġu lura u nieħdu t-telefonata li jmissu anki wkoll Mattias ikun jista' jikkummenta. Bqgħu magħna.
Jekk qed tfittex li dan is-sajf ikollok dajsa biex tqatta' daqsxejn ħin liberu u ta' kwalità mal-familja u mal-ħbieb għandek tażel PTR Marines li jinsabu r-Rabat. Ma' ġenbi għandi lil Xon, merħba Xon għal darb'oħra. Jekk wieħed ikun jixtieq xi dajsa partikolari u forsi ma tkunx fix-showroom, intom tkunu tistgħu iġġibuha minn barra minn Malta. Iva Karl, ovvjament aħna naħdmu b'sistema ta' in-stock tajjeb biex dak li jkun bniedem ġie u metu żmien tas-sena radik id-dajsa li jixtieq u bekk ikun jista' jakkwista. Jekk le, jekk ma jkollniex jew ikun irid xi ħaġa partikolari ħanejtek, ovvjament tiġi ordnata mill-waħda mill-fabbriki li għandna diversi fabbriki ta' ditti ta' dajes tajjeb, tiġi ordnata u fi żmien mhux iżjed minn xahrejn id-dajsa tasal għand il-klijent lesta għal ġol baħar. U ovvjament tejnuh biex anka ikun jista' ivara din id-dajsa. Ovvjament Karl, l-ewwel darba bil-fors ninżlu mal-klijent tajjeb biex ovvjament nagħmlu testijiet meħtieġa li jkun hemm bżonn fid-dajsa tajjeb, infehmu l-klijent kif taħdem, intuh ħanejtek il-handout tagħna tajjeb. Ovvjament ġieli morna kemm il-drabi, ġifieri mhux bil-fors darba, nistgħu mmur darbtej tlieta skont il-klijent ovvjament kif isib ruħu mad-dajsa. Aħna nibqgħu nassistuh sakemm dak il-klijent ikun kuntent, ikellu fiduċja fid-dajsa ħanejtek, konfidenti mad-dajsa u bekk aħna nkunu kontenti wkoll li dak il-klijent ħareġ sodisfatt. Qegħdin tinnotaw illi l-assistenza hija importanti u ġvera ħbib tiegħi il-customer care għand PTR Marine huwa fenomenali. Għal daqstant dan is-sajf jekk tixtieq opra tal-baħar għal mal-ħbieb għal mal-familja tiegħek biex tqatta' ħin ta' kwalità għandek tażel PTR Marines li jinsabu r-Rabat miftuħin il-ġurnata kollha. Nirringrazzjakom ħafna ħbieb li qegħdin magħna. Ħaneħdu telefonata li jmiss għax ħallejnija jew ħallejni fuq il-linja. Baxxu l-volum tat-televiżjoni ħalli nkunu nistgħu niftehmu. Ta' nfakkarkom li nsabu f'xandira diretta, issa tgħinu 10 minuti u bejn dak li jkun għaddej fl-istudio u dak li tirċevu d-dar hemm minnhom ikun hemm anke 20 sekonda differenti. Bekk ngħidulkom biex baxxu l-volum tat-televiżjoni. Hello. Hello. Insellimlek hi. Hello, nsellmilkom. Hello. Jiena kemm nixtaqsi l-Meteo, please. Iva, jdinna. Kemm saqsi l-Meteo, please. Jekk filgħodu tibda id-dieta għax qalu li tista' tagħmel lumi tasar il-lumi filgħodu hija l-ewwel ħaġa u l-aħħar ħaġa qabel torqod. Sewwa. Ok, għaw ħafna metodi u fil-fatt grazzi li ċempilt u grazzi tal-li kommentajt, pero xtaqt norbot dan li konsenajt anki wkoll mill-istorja li smajna illum. Fuq tal-internet konsenajdlek, għaltinna li tidħol, daħlet fuq l-internet, il-sinjura daħlet fuq l-internet u dawn il-5 kilos kien hemm minn telefon faċartijin per eżempju. Biex norbot ma dal-għalet il-sinjura, tafal xiex fuq l-internet issib ħafna affarijiet u dak jaqtallek il-xaħam u dak jekk u dak jekk u dak jekk. L-internet Karl huwa il-vuċi. Għala kont edhan fittex fuq l-internet sibta u kien hemm minn dawk li bdejt naqra illi dawn il-kilos ta' 5 kilos naqsuhom faċartijiem, dan veru dik sasit. Ekku, ara. L-internet Karl huwa l-vuċi tad-demokrazija. Kulħadd jista' jgħid li jixtieq mingħajr wisq ċensura. Ngħidu kif inhi. U allura ħajkun hemm affarijiet li ħajjinuk li ħajfixkluk mhux bil-fors minn għamilhom ġenwinament qed jagħmel ħsara, imma jista' jkunx ħadem miegħu mhux neċessarjament jaħdem ma' ħadd ieħor. Jiena ħanejt waħda Karl di relatata wkoll daqsxejn ma' li konna qed nitkellmu qabel. Illi inti, il-ġisem meta fil-bidu ħajara illi naqqastlu ħafna l-ikel, ħajaqbad jitlef ix-xaħam. Sa ma jinduna x'inhu jiġri u jtella l-handbrake. Allura x'inhu l-appell tiegħi? Illi minflok ma tagħmel xi ħaġa estrema, minflok bħalma inti mort il-bandli u maġna għandek tifel bad bandlu għaddoċ xendlu l-emmulaw. U da miski ħaġġennu għax inti biex minn għalik illi tieħ il-gost illi mar sparat il-qoddim. Manduna jġi li baġġi sparat l-ura u min jafx qataħa. Inti raħjar li tbandlu bil-mod biex jieħu pjaċir. L-istess aħna ma nistgħux daqqa waħda nagħmlu xi ħaġa estrema għax imbagħad ħatina riżultati estremi lura wkoll. Mela minkejla ħammorru ħafna l-qudiem ħanġgħu nisparaw lura mill-ewwel. Issa, dan pereżempju l-famuż lumi filgħodu. Jekk il-lumi jaqbel miegħek u inti tieħu daqsxejn lumi mal-ilma filgħodu, m'hemmx raġuni li ħajamillek il-ħsara,
Però dan ikun, Karl, bħal kollox, the cherry on the cake. Ġifieri inti l-qofol mhux kemm tieħu lumi bl-ilma filgħodu jew fil-għaxija li jgħod, imma l-qofol huwa x'tagħmel matul il-ġurnata. X'inti tiekol? Kemm qed tiekol? Qiegħda tiċċaqlaq? Dak huwa l-qofol. Dak isu l-cake. Issa iċċi rasa bħal pereżempju jien naf għal-mod tal-kelma nagħlaq il-kċina wara 8 aħna ma noqgħodx innaqqar. Tajjeb. Illi nieħu tazzilma bil-lumi filgħodu jekk il-lumi jaqbel miegħi. Tajjeb. Illi nagħmel daqsxejn ginger. Daw kollha bonus. Daw kollha bonus illi huma tajbin għas-saħħa Karl, però mhux ħamx differenza kbira tajjeb għal min irid jitlef ix-xaħam. Għax fil-verità. U direk jiena nibqa' nikol. Ma nagħmilx eżerċizzi, nista' mhux nieħu 2 kilos lumi kuljum. Diki kollha. Diki kollha. U l-ironija tal-ħaġa għalfejn qed ngħid jiena jekk il-lumi jaqbel miegħek mhux biex nallarma l dak li jkun, imma hemm anke ċertu kondizzjonijiet li pereżempju ħaxixa tant tajba bħal brokkoli mhux suppost ittieħed min kollu problemi fid-dem pereżempju. Allura għalhekk dejjem hemm il-parir ta' nutritionist jew dietitian għax huma ħajkunu jafu b'mod individwali, Karl, u ħajdlek isma' fil-każ tiegħek għamel hekk u mhux hekk, dik u mhux dik. Issa sta għalik illi timxi miegħu dak li jkun u sta għalik dik kruċjali Karl u ħanappella l-professjonisti kollha. L-ewwel wieħed forsi jiena illi aħna ġieli nkunu guilty ta' nuqqas ta' follow-up. Illi dak li jkun entu fej BNC, però m'hemmx min jibqa' jara kif inhu sejjer, m'hemmx min pereżempju jgħid kelma ma' dak li jkun imqar bit-telefon, realment face to face. Ngħidu aħna pereżempju dik hija kruċjali. Ngħidu aħna pereżempju fil-kastana tal-exercise hija aktar faċli għalina għax dak li jkun jista' jiltaqa' anke mal-coaches qabel xi session. Qed ħansaqsih naqra. Però kemm importanti nappella l-professjonisti l-oħrajn illi mhux ġast dak li jkun tgħidlu x'għandu jagħmel, illi tara illi qed jagħmlu u li tara illi pereżempju tiltaqa' miegħu kultant żmien, jew li tara li hu għandu aċċess biex jistaqsi lilek jew lit-tim tiegħek il-mistoqsijiet li jkollu. Għax billi jkollna pjan, però ma nimxiex miegħu, isu għandi l-budget għaddu fuq karta u ma wettaqna xejn minnu allura. Xi ħaġa oħra wkoll illi ta' min ukoll jorbot fuq messaġġ li għadni kif irċevejt, għalli dak li nagħmlu ħalina mhux għan-nies. U għal-bidu bdejt ngħid imma xrid jgħid biha dan it-telespettatur. Fil-fatt naħseb illi tajjeb illi ta' min jirrifletti din. Għaliex kultant minnhom fit-tal-ħin ieħor ħan nitkellmu fuq it-tektik u fuq il-gossips ma' Ġosett Ċapparra. Il-kultant aħna isna nagħmlu xi ħaġa mhux għalina ma' n-nies. Mela, nara kif ħanamel biex nonqos biex ma jgħidux bija pereżempju. Jew biex norihom jien kemm jien kapaċi nilbes dik il-libsa jew kemm kapaċi nkun nideriżar jew fimt jew żbaħ jew aħjar. Jien naħseb li hemmhekk ma naslux, jekk ma niddeċidux li dak li ħanamlu nagħmlu ħalina. Jiena naqbel 100% u jiena mill-nota wkoll Karl. Ħafna nies jonfqu ħafna ħin u ħafna flus biex jimpressjonaw nies li ma jogħġbuhomx. Mela pereżempju ħabibti xtrat dik il-ditta lussuża tal-karozza. Jiena nixtri d-ditta lussuża naqra iktar minnha. Mela infaqt flusi illi forsi karozza li xtaqta, imma biex inkun aħjar minn dik il-persuna li biss forsi għandi grazzja magħha, xtrajt dik il-karozza. Ara kemmi ipokrizija. Fakkarni inti f'ipokritija, allura, użaj dik il-kelma. Imma vera. Dik l-ironija, din l-istess ħaġa. Jista' jkun illi inti b'xi ħaġa negattiva bħal pereżempju il-ħabiba tiegħek għajritek jew tafatlek botta, dik tuża bħala enerġija pożittiva biex ngħid dik jiena ħanuża biex flok ma tkissirni mur ninfex fl-ikel u jekk jiena llum qiegħda size 12 nitla size 14, jiena dik ħanuża biex nisfida biex jiena nkun isbaħ aħjar u iktar kuntenta milli jiena llum. Hemmhekk ngħidlek uża favorik, hemmhekk ngħidlek uża dik l-għodda biex tagħti risposta. Però ħa tagħti risposta lilha billi ħatarak persuna aħjar milli kont, isbaħ milli kont, grazzi għal kumment il-vojt tagħha. Qabel ma bdejna l-programm għat li għadek kemm ġej minn barra wkoll għaliex minn żmien għal żmien b'mod frekwenti matul is-sena tingħaqad ma' nies oħrajn li jagħmlu l-istess xogħol tiegħek f'seminars internazzjonali, mondjali u ġvera xi tkun l-esperjenza? Tal-ġen Karl, dan bażikament jiena nkun l-Amerika insomma u da jiġu nies minn pajjiżi differenti u anke min jorganizza seminars ikunu nies li jaħdmu ma' miljuni ta' nies differenti, allura huma jkollhom statistiċi ċari ta' x'jaħdem u x'ma jaħdimx. Minn hemmhekk pereżempju fejn jiena kont anke ġejta ħlifta miegħi nnifsi illi hawn Malta nwassal il-messaġġ illi jisma' vera illi inti tikol kull 3 sigħat għalik jista' jgħinek
Pero kien qed jasal ħafna l-messaġġ hawn Malta minn flok illi trid tikol bil-fosku 3 sigħat pereżempju, nkella ma tonqos. Hekk konna nafu. Jew kella hekk kienu qegħdin iwasluna l-messaġġ. U mhijiex tal-im ħażin ta' biex niftehmu. Però morna f'estrem illi jew tagħmel hekk jew ma tonqosx illi hija gidba faħxija. Għax kienu qegħdin jgħidulna li l-ġisem tieħ ftit u spiss. Illi hija tajba jekk tista' tagħmilha. Però jiena Karlu naf li anka inti. Possibbli għajna nifqu 3 sigħat noqogħdu nieklu. Jew kull satej. Jew kull satej. Bdew jgħidu għamilna perjodu. Mhux aħjar inħarsu. Jikol kull sija ma ftit. Xtieħu għolli daqshekk. Somme. Mhux aħjar inħarsu lej l-ammont u l-kwalità tal-ikel globali. Mhux hekk ejja morru fi żmien żemżem. Fi żmien li konna għadna nikkaċċjaw biex nieklu. Kulħadd jgħidha, kienu jmorru l-irġiel, klikka, u jmorru pereżempju jikkaċċjaw jien naf ċrifu għall-iljuni ħanivvinta ma nafx. In-nisa u t-tfal tagħhom ma kinux joqogħdu jgħidu mela sa ma jasal ir-raġel ara ħannieħu tuffiħa minn dik is-siġra. Għax daw ħafna minnhom kienu jgħixu jiddependu mhix ħajġib ir-raġel xi bqija m'għandhomx xejn. Ekku. L-ġisem tagħna minn żminijiet ma nafx meta imdorri li jistenna l-ikel u meta jiġi jużaħ. Anzi kważi qed isibu Karl. Il-famuża intermittent fasting ġieli semmejta miegħek. Illi inti jekk tipprogramma lil ġismek illi apposta toqgħod sajjem għal ċertu ħin, hemm ċertu benefiċċji kbar illi ma jagħtawx jekk inti toqgħod tikol ftit u spiss. Jiġifieri di insomma biex nerġa' mura l-mistoqsija tiegħek. Meta jkunu saru studji fuq ammonti kbar ta' nies Karl, tkun tista' anka tara daqsxejn tevalwa anka inti x'tista' anka twassal il-messaġġ imbagħad meta tkun lura u hekk eċetera. Apparti nieqasma ħafna esperjenzi. Naħseb illi kienet werti tux bel għattu segwuna għaliex tallimna ħafna flimkien mal-ħabib tagħna Mattejas, kellna l-parteċipazzjoni tagħkom permezz tat-telefon ukoll ħarġu ħafna spunti interessanti waqt din is-sessjoni u nisperaw li konna ta' benefiċċju għajnuna għalikom it-telespettaturi. Hemmhekk għandkom il-paġna tagħna ta' Facebook. Però min jixtieq li jsaqsi xi informazzjoni b'mod konfidenzjali jista' wkoll li jċemplinna fuq 21664566 extension 111. Dak huwa n-numru fejn intom għandkom iċċemplu u saqsu għal domandi li huma konfidenzjali u forsi ikunu ta' għajnuna għalikom it-telespettaturi dwar dak kollu li tisimgħu taraw waqt din it-trasmissjoni. Matteus. Grazzi mill-qalb ta' kollox. U proset anke tal-mistoqsijiet li jbatulek is-senjuri għax niftħu ħafna. Grazzi lilek. Okej, ħamorru għas-sessjoni xanti flimkien mal-psikologu tagħna Dr. Michael Gallia, qed nistennew il-wasla ta' Joseph Chappara, ħanitkellmu dwar it-seksik, il-gossips, suġġett interessanti ħafna. Umbat wara ħajnaqat magħna wkoll Godwin Friġġieri li nitkellmu dwar id-disinji tal-amara b'mod partikolari llum ħanidħlu fid-dettall dwar is-servizz u anki wkoll il-mod ta' kif illum il-ġurnata il-poplu Malti għaw qed jiġi moqdi. Qed jiġi moqdi sew jew inkella ta' kafkaf. Dawn huwa l-mistoqsijiet li nirċevi minn għandkom it-telespettaturi u nippruvaw niġbuhom flimkien ma' Godwin aktar tard. Mbagħad wara mmorru fil-kċina nsajru flimkien ma' Carmen Tedesco, ħanamlu l-kix Lorraine, ħanamlu kejk tal-frawli u anki wkoll ħanamlu l-insalata tal-karotti. Nkunu magħkom dal-waqt ibqgħu magħna.